Nhar is-Sibt li ġej Net Television u Net FM flimkien ma' sit netnews.com.mt se jżommukom aġġornati dwar il-proċess kollu marbut mal-votazzjoni għal kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Il-votazzjoni tiftaħ fid-9 ta' filgħodu u f'Malta se tibqa' miftuħa sas-7 ta' filgħaxija. Dan fil-waqt li f'Tasannat il-votazzjoni tagħlaq fil-5 ta' wara nofsinhar. Net News se jkun qed iwassal servizz speċjali tal-aħbarijiet fis-7 ta' filgħaxija fejn se jitwasslu filmati li juru l-eluq tal-proċess tal-votazzjoni u l-wasla tal-kaxxi, kemm dawk tawdex kif ukoll mill-gażini tal-Partit Nazzjonalista f'Ħal Tarxien, Ħal Safi u l-Imġar. Eżatt wara l-aħbarijiet ix-xandira se tkompli bis-sem ta' diversi mistiedna fl-istudios ta' Net Television u kollegamenti mas-sala tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista bir-riżultat jitħabbar live waqt din l-istess xandira. Intant il-lejla Net Television u Net FM se jwaslu l-aħħar dibattitu f'din il-kampanja tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dibattitu bejn iż-żewġ kandidati Alex Borch u Adrian Delija. Dan wara li huma kienu diġà pparteċipaw f'dibattitu ieħor ftit tal-jimilu. Dakinhar kienu 90,000 il-persuni li segwew id-dibattitu. Ix-xandira din id-darba se tibda fit-8:09 ta' filgħaxija u se tkun qed issir wara l-ewwel jumejn ta' votazzjoni bikrija fl-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista fejn ivvutaw b'kollox 40% tat-tesserati eleġibbli.